Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U b'tilejżis l qegħdin nofrdi l-Quddisa għar-Ruħ George u Marija Zara. Fil-Vanġelu llum se niltaqgħu ma' Ġesu li wara li d-dixxiepli għamlu dmirhom marru jippritkaw jistedinhom għal mument ta' mistrieħ. Jew nitolbu l-Mulej llum il-grazzja li nifhmu aktar dan id-don anke li wieħed jistrieħ. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasmi. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, Mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla, fl-għoli tas-smewiet, paċi fl-art li d-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħenna lina Mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Niġbor il-bqija tan-naċ tiegħi u nqiegħed fuqhom rajja. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dan jgħid il-Mulej, gwajja r-rajja li jqirdu jxerdu l-merħla tal-mera tiegħi, oraklu tal-Mulej. Għalhekk dan jgħid il-Mulej, Alla ta' Iżrael, l-rajja li jiraw, il-poplu tiegħi. Intom xerrittu n-naċ tiegħi, gerrixtuhom u ma ħadtux aktar ħsiebhom. Arawni se naħseb fikom jien minħabba l-ħażen ta' jmilkom, oraklu tal-Mulej. U jiena niġbor il-fdal tan-naċ tiegħi mill-artijiet kollha li xerritthom fihom u nreġġaħħom lura lejn il-mera tagħhom u jnislu u joqtru. U nqiegħed fuqhom rajja li jirawu u ma jitbeżżawx aktar, ma jitwaħxux u ħadd minnhom ma jonqos, oraklu tal-Mulej. Araw, qatt jasal żmien, oraklu tal-Mulej, meta nqajjem lil David rimja ġusta li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda jkun salf u Iżrael jammar fi żgur u dan hu l-isem li sejħulu il-Mulej is-sewwa tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħar lil Alla sar misponsorjali ngħidu flimkien il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Ngħidu flimkien il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nisrieħ jħodni. Emmu jrejjaqni, ngħidu flimkien il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Immexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fuq mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni, ngħidu flimkien il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-għedowwa tiegħi. Biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli, ngħidu flimkien il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu tjieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti
u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj ngħidu flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari. U l-paċi tagħna li minna t-tnejn għamel poplu wieħed. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efessin. Ħuti, immissa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bot, issa tqarribtu bis-saħħa tad-demm ta' Kristu. Kristu u slim tagħna u li minna t-tnejn għamel poplu wieħed billi ġarra fil-ħajt li kien jifridna il-mibeda ta' bejnietna u ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu il-liġi bil-kmandamenti u l-praċetti tagħha. Mit-tnejn ried bekk joħloq bih innifsu bniedem wieħed, il-bniedem il-ġdid, billi jagħmilhom paċi tnejn bejniethom u jħabbibhom it-tnejn ma' Alla f'ġisem wieħed permezz tas-salib li bih qeret il-mibeda ta' bejniethom. Imbagħad ġie ħabbar is-sliem, sliem lilkom li kontu fil-bogħod u sliem lil dawk li kienu fil-qrib. Permezz tiegħu it-tnejn li aħna għandna bi spiritu wieħed idħul għalant il-Missir, il-kelma tal-mulej. Roġu ħar lill-Alla, kjoġobkom umwili fal-Evanġelu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħqi u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien l-apostli lerġgħu ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom, ejjew miegħi intom biss weħidkom f'xi post inwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin, wanqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dgħajsa waħedhom lejn post ieħor. Imma n-nies rawhom sejrin. Kien hemm ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lehem bil-mixi, nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. X'in niżel l-art mid-dgħajsa, ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom, għax kienu qishom naċ bla m'għandhom raj, u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ilaqqana ma' episodju ieħor mill-ħajja ta' Ġesu. Il-kuntest ta' dan il-Vanġelu u li Ġesu kien għadu kemm bagħat l-apostli jippritkaw fl-irħula, għallilhom ukoll biex jagħmlu il-mirakli u jfejqu u jkeċċu wix-xjaten. U dawn l-apostli, għallinna l-ewwel sentenza San Mark, reġgħu lura u ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għallmu u għamlu, jisutawh rendikont. Però għalkemm kienu qegħdin flimkien, kien hemm in-nies jixtiequ aktar. U hawnhekk Ġesu jirrispetta lil dawn id-dixxiepli, jirrispetta lil dawn l-apostli u jistedinhom biex imorru miegħu f'post imwarrab biex jistrieħu ftit. U hawnhekk iddaħħalna hekk f'wieħed mit-tagħlim il-kbar tal-Knisja ix-xogħol u l-mistrieħ. Kull wieħed waħda minnha Alla jafdalu xi ħaġa, jafdalu missjoni. Din il-missjoni tkun kemm f'xogħol materjali li wieħed irid jagħmel, f'servizz li irid jagħti l-oħrajn u lis-soċjetà li ta' dan is-servizz li jagħti imbagħad ikollu kumpens bi flus biex ikun jista' jgħix. U f'bilanċ ma' dan hemm bżonn ikun hemm il-mistrieħ. L-importanti li jkun hemm bilanċ it-tnejn flimkien. Jekk hemm waħda u m'hemmx l-oħra,
ikollna dak li ngħidulu red light. Tixel bozza ħamra ifisser li hemm xi ħaġa sejra ħażin fil-ħajja tagħna. Hekk pereżempju jekk wieħed jew familja jaħdem xogħol imbagħad tmur id-dar u tkompli taħdem u qatt ma tieqa' ftit, pereżempju koppja dejjem tagħti mix-xogħol imbagħad ma' tfal u qatt ma ssib ħin bħala koppja, hemmhekk tixel bozza ħamra kbira. Jien ħafna drabi ngħid il-koppji jekk ma jsibux 3 darbiet fis-sena tal-inqas li jqattaw jumejn flimkien mingħajr tfal, f'dik il-familja hemm xi ħaġa sejra ħażin żgur. Jew jekk m'hemmx bħalissa il-qudiem ser ikun hemm. U hawn mentalità mhux daqshekk sabiħa li l-ġenituri iżommu lill-ulied u lidhom, in-nanniet jiġifieri, għax-xogħol. Imma jekk l-uliedhom jgħidulhom ħajmorru vaganza flimkien, jew ħajmorru minn Malta jiġu jumejn Għawdex, jew minn Għawdex jitlgħu jumejn Malta, jibdew igergrulhom. Jien naħseb in-nanniet aktar għandhom iżommuhomlhom għall-weekend u ma jżommuhomx waqt ix-xogħol. Waqt ix-xogħol forsi jinstab xi ħadd u jitħallas, imma il-miżżewġin mod speċjali żgħar fl-ewwel 5 snin tal-ħajja miż-żewġa meta jkun hemm it-tfal żgħar hemm aktar bżonn ta' mistrieħ flimkien. U hemm ukoll il-bżonn ta' mistrieħ ma' Alla. Hekk hawn ċerta kultura li qed tinbet u qed tikber li koppji imorru jqattaw xi weekend flimkien imma f'post ta' spiritwalità, jew jattendu xi irtir, jew morru pereżempju 3 ijiem ġimgħa Teże, jew Boże, jew Lourdes, jew Fatima, mhux bħala tor, dak li wieħed imur pellegrinaġġ tor, imur 3 ijiem Lourdes, ġimgħa Lourdes u jara nofs Franza u ma jieqaf xejn jikkalma, dak jgħidlu tor, jgħidlu ġita turistika imma tgħidlux pellegrinaġġ. Isem fittizju li ngħidu morna pellegrinaġġ Lourdes u għadna naraw Franza. Jekk ngħid irid ninqata' jiem mal-mulej immur, jekk irid immur Lourdes immur, noqgħod 5 ijiem bil-kwiet f'lukanda, nitlob, nistrieħ, dak mument tal-laqa' mal-Alla, mhux li tiġri l-hawn u l-hemm. Allura dan Ġesu illum wara li ħadmu dawn l-apostli qed jistedinhom għal mument ta' mistrieħ. Importanti li nirriflettu ftit fuq dan u ngħid jien qed nistrieħ qed naqta' mir-rutina, hekk din is-sena ħafna baqgħu magħluqin ġew. Forsi min kien jaqta' ftit u isifer, dis-sena ma kellux ċans, però jekk tkun għaddej fil-ħajja ta' kuljum u tieqaf ġurnata jumejn anke ma toqgħodx id-dar, anke tgħid ħanagħmel jumejn ma naħsel xejn id-dar, ħanoqgħod jew ir-raġel, nieħdu gost b'xulxejn, dik importanti ħafna. Mill-banda l-oħra qegħdin nitkellmu fuq il-mistrieħ. L-importanti wkoll li wieħed jaħdem u jikkontribwixxi. Ħafna minna naħdmu għaw ħafna nies beżlin Malta u Għawdex, però mbagħad issib oħrajn li jippretendu u ċerta mentalità qiegħda tikber fost iż-żgħar minħabba ċirkustanzi soċjali li qegħdin fihom li jippretendu xogħol li jkollhom paga u paga tajba ma jagħmlu xejn. Dak serq u dak li tisraq ma tgawdiex għax jekk tidra tkun għażien la tikkontribwixxi f'ħaġa u laqqas tikkontribwixxi f'oħra. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja li nsibu dan il-bilanċ fil-ħajja tagħna. Il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-mistrieħ. Jekk jien narani qed naħdem ħafna, ejjew illum għamlu mument ta' talb ta' riflessjoni wejt kif nista' nistrieħ li qegħdin fis-sajf, forsi mal-familja, forsi ma' tfal, forsi mal-ġenituri, kulħadd isib il-mod tiegħu. Jekk jien il-banda l-oħra qed nistrieħ dejjem u ma nagħmel xejn, irrid nagħmel eżami sew tal-kuxjenza għax il-paga l għandi irrid nagħti xi ħaġa lura bil-fors. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wissa numu bil-wifqa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox,
li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla. Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissa l-mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għam imbelwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandi jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fuq il-profeti, fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-iwiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U t-leżis jew is-sabkuraċ resqu talb tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk missier ħanina għall-Knisja, l-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti biex il-Knisja tkompli taraf dejjem ikollha bilanċ bejn ix-xogħol, il-ħidma u l-mistrieħ miegħek. Nitolbu. Tolbuk missier ħanina għal kull wieħed u waħda minna biex fil-ħajja personali tagħna narfu ir-responsabiltajiet li għandna fosthom li nistrieħu. Nitolbu. Irresqulek missier ħanin it-talba tal-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju bo speċjali ta' dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina lill-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Tiġi tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, inġbartu temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin noffru lil qaddejja tiegħek u qadsu kif qaddist dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna.
sewa u xiraq tas-sew missir qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobb sradd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Ġorġ u Marija, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxjem l-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u laqda li jintrid fija,
inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Cristo
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarrafna l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedna mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.